Fil-bidu tal-kompilazzjoni fil-konfront tal-Kolombjan ta' 43 sena, Andres Leonardo Gamboa Duran, mix li brabta ma' sejba ta' katavru mqatta f'bagalja ripixxat f'Taslima nhar id-9 ta' Diċembru li għadda, instab li hemm biżżejjed provi biex jgħaddi ġuri. Dakinhar ta' sejba, il-pulizija ssejħet fuq il-post f'Taslima fejn sabet katavru ta' raġel mingħajr ħwejjeġ u bideħ u saqaħ maqtwajn barra. Fl-istess ġurnata li saret l-awtopsja, 3 tobba konkludew li l-vittma kellu 102 kapsuli bidroga kokaina fl-istonku. Madankollu, it-tobba konkludew li l-kawża tal-mewt ma kienx ġejja mill-kapsoli u għaldaqstant il-pulizija eskludiet il-possibilità li r-raġel seta' miet kawża ta' droga. Matul is-seduta fil-qorti 2 filgħodu ħareġ kif ġie identifikat il-vittma. Raul Eduardo Rey imwieled fil-Kolombja fl-1974 kif joħroġ mix-xhieda tal-ispettur Kert Zara. Dan qal li l-katavru ġie identifikat bl-għajnuna tal-Interpol u aġenziji barranin oħrajn permezz tal-marki ta' swaba diġitali tiegħu. Dan ġie stabbilit ukoll matul l-interrogazzjoni li ħadet madwar satejn, fejn l-akkużat qal ukoll li kien iltaqa' mal-vittma xi ftit ta' drabi oħrajn bħala kurjer ta' droga. Aktar minn hekk, intqal li l-akkużat, allegatament, jamministra ċirku ta' persuni li jaħdmu bħala kurjers u jitraffikaw id-droga f'ġisimhom mill-Kolombja. Ħareġ mill-qorti wkoll li l-akkużat u l-vittma ma baqgħux jiltaqgħu għax l-akkużat ma riżur familtu iżda kien il-kap Kolombjan li qallu biex jinżel Malta għax ma kellux aktar kuntatt mal-qraba tal-vittma. Quddiem il-Maġistrat Estrid May Grima, waqt ix-xhieda tal-Ispettur Wayne Camilleri mill-iskwadra ta' kontra l-omiċidi, il-bagalja kienet instabet minn xi tfal li kienu qegħdin fuq pedalboat u mexxewha sax-xatt. Imbagħad kienu żewġ barranin li fetħu l-bagalja wara li t-tfal telgħu fuq ix-xatt. Fil-qorti ħareġ ukoll li meta l-akkużat niżel Malta u sab lil Raul bla ħajja fuq is-sodda fl-appartament tiegħu fl-Imsida u dakinhar stess li sabu qattaw f'diversi partijiet tifal fdalijiet tiegħu fil-bagalja li nxtrat minn ħanut fi triq in-Naxxar f'San Ġwan, l-istess post minn fejn nxtrat il-Mannara u telaq jimxi biha lejn Taslima. Matul l-interrogazzjoni mal-pulizija, l-akkużat saħaq li ma kienx jaf se jagħmel bil-bagalja u wara mixja twila tefa' fil-baħar f'Taslima bil-bagalja baqgħet fil-wiċċ. Fl-appartament tiegħu fl-Imsida, l-akkużat nadda fl-art fejn tqatta l-katavru u ġabar l-oġġetti personali f'żewġ boros tal-plastik. Aktar minn hekk, il-pulizija sabu fl-appartament il-Mannara li ntużat mill-akkużat fejn hu stess ikkonferma li kienet l-istess waħda li uża biex qatta lill-vittma. Fl-appartament, il-pulizija sabu koll il-ħwejjeġ li l-Kolumbjan kien liebes dakinhar li ma jixtri l-bagalja u l-Mannara, flimkien ma' pakkett ħriqi. Il-Mannara nstabet imgewżra fi plastik blu f'amara waqt li l-pulizija osservat ukoll xi dem fid-drejn f'wieħed mis-sinkijiet u sabet ukoll żewġ ħadmiet. Fit-tmiem is-seduta ġie konkluż li kien hemm biżżejjed evidenza fil-konfront tal-Kolumbjan u għalhekk tpoġġa taħt attakkuża biex jgħaddi ġuri. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispettur Wayne Camilleri u Kert Zara, flimkien mal-avukati Kayli Bonnet u Dejan Darmanin. Il-Kolumbjan kien assistit mill-avukat tal-għajnuna legali Janika Barbara Sant.